Tul dawn l-aħħar snin, is-sigaretti tradizzjonali u dawk elettroniċi magħruf aħjar bħala vapes żdiedu ħafna fil-popolarità anke fost iż-żgħażagħ u l-minorenni. Dan il-fenomenu mhux qed iseħħ biss f'Malta, iżda din iż-żieda qed tidher ukoll madwar id-dinja kollha. Newspoint, programm fuq One li jsir kull nhar ta' ħamis, tkellem fuq dan is-suġġett u bħala mistiedna speċjali il-konsulenta tas-saħħa pubblika Dr. Mariella Borg Bontempo tat iktar dettalji dwar dan. Borg Bontempo spjegat li t-tipjib imur lura mijiet ta' snin u f'sigarett tista' ssib madwar 7,000 prodott. Hija qalet li l-ikbar problema f'diversi sustanzi li ssib f'sigarett hija li la darba jitlu fil-ġisem ma jerġgħux joħorġu. Problema hi li meta dawn jidħlu fil-ġisem, il-ġisem ma jkunx jista' jitfaħħom il-barra, ma jkunx jista' jeħles minnhom. Dawn joqogħdu fil-ġisem u joqogħdu jakkumulaw. U din hija waħda mill-problemi tas-sigaret, però kif qed ukoll hemm dawk is-sustanzi li jikkaġunaw il-kanċer u nafu biċ-ċert li jikkaġunaw il-kanċer. F'Malta kull sena jmutu madwar 4,000 persuna bi problemi ta' saħħa. 500 persuna minn dawn il-kaġun tal-mewt tagħhom ikollu x'jaqsam mat-tabakk. Madwar 20% tal-popolazzjoni jiġifieri wieħed minn kull 5 persuni ipejpu b'mod regolari, 5% tal-popolazzjoni ipejpu biss f'okkażjonijiet speċjali. Mill-banda l-oħra waqt din id-diskussjoni, il-vapes qajmu diversi mistoqsijiet. Ġiet notat li l-vapes bħas sigaretti m'għandhomx jintużaw f'post fuq ġewwa għax jitqiesu bħala prodotti tat tabak u jistgħu jinbijaw biss għal persuni il fuq minn 18-il sena. L-appell ta' Dr. Mariella Borg Bontempo f'dan il-programm kien li min ma jpejjibx ma jibdiex, imma min għandu bżonn lajnuna biex jieqaf ipejjeb jista' jfittixha u ħadd m'għandu jaqta' qalbu. Min ma jpejjibx jevita, I encourage him jevita li jibda jpejjeb anki il-vapes, għax daw ċertu ammont ta' ħsara qed jagħmlu. Min jixtieq għajnuna biex jieqaf anki dawk li qegħdin jivvapjaw u ma jistgħux jifqu, aħna għandna support service, cessation service, in-numru biex tikkontattjana huwa 800-733-33 li huwa dak il-quick line li hemm fuq is-sigaretti.